Onorevoli Ministru Herrera, Sur Gallia Salamone, eżżis għallima li ġejtu hawnhekk bil-istudenti tagħkom, għandna xi nies ukoll mill-industrija nsellmilkom, imma fuq kollox insellem lilkom it-tfal u żgħażagħ tagħna. Naħseb illum hija ċelebrazzjoni ta' ħafna affarijiet flimkien. L-ewwel nett il-Green Pack bħala soċjetà kooperattiva living up to il-mission statement li tkun kooperattiva. Li inti ma taħdimx biss għal profitt imma fl-aġna tiegħek bħala kooperattiva. Taħseb ukoll biex tagħti kontribut soċjali effettiv. U allura naħseb din hija l-ewwel ċelebrazzjoni kemm huma sbieħ il-kooperattivi. Imma mbagħad hija wkoll ċelebrazzjoni tal-involviment tat-tfal u taż-żgħażagħ tagħna fl-iskejjel tagħna. Huwa statement qawwi wkoll ta' dak li qed jiġri fis-soċjetà tagħna. Fejn it-tfal u żgħażagħ tagħna qed ikunu ferm aktar konxi tal-ambjent ta' madwarhom, tal-ħtieġa li mhux ikunu passivi imma li jkunu attivi biex l-ambjent jenuh ħalli ma jiddeterjorax. Huwa wkoll statement qawwi min-naħa tat-tfal u żgħażagħ tagħna lilna l-kbar biex ifakruna li l-ambjent huwa misluf lilna minn għandhom biex nieħdu ħsiebu bris it-tfal tagħna, bris uliedna, bris il-ġenerazzjonijiet tagħna. Huwa wkoll statement ta' din l-inizjattiva ħanajdu hekk ġdida parti minnha fejn ma baqgħetx biss marbuta mal-iskejjel imma din is-sena wkoll intrabtet mal-industrija. Huwa statement ċar li jekk l-industrija tipparteċipa, is-suċċess ta' din il-kampanja minn aspett ambjentali tista' tkun tassew effettiva bris l-ambjent tagħna. U allura dan ifisser li huwa impenn lina jew sfida lina biex jekk Alla jrid fix-xhur li ġejjin naħdmu eqreb l-industrija ħalli jkun hemm aktar postijiet tax-xogħol f'pajjiżna li jikkommettu rwieħhom ħalli jgħinu din id-daqsxejn żgħira li nsalvaw it-tapp milli jmur x'imkien ieħor jinġġes l-ambjent tagħna ħalli jkollna ħafna aktar effettività. Għandna madwar 40,000 post tax-xogħol f'dal-pajjiż, mhix ċajta, u allura l-isfida hija waħda kbira, imma din jiena ngħid li tagħtina aktar kuraġġ anzi biex naħdmu ħalli nelbu din l-isfida qawwija. Fil-fema tiegħi mbagħad l-effett ta' dak li qed isir permezz ta' dan il-proġett li issa ilu running 7 snin li jinġabru t-tappijiet huwa wkoll sens ta' impenn mhux biss biex jinġabru flus għall-Istrina, imma biex il-Malta Community Trust Fund Foundation li issa hija foundation u għandha mission statement ċar li ma tkunx biss reattiva imma wkoll tkun proattiva. Bis-saħħa ta' din il-kampanja li qed ngħinu biex ma kemm jista' jkun nagħmlu damage limitation fit-tniġġis tal-ambjent tagħna, qed ngħinu saħħitna. Għax it-tniġġis l-ambjent tagħna huwa intrinsikament marbut mas-saħħa u l-well-being tagħna. Mhux biss mas-saħħa fiżika tagħna, imma huwa wkoll marbut mas-saħħa mentali tagħna, mas-saħħa holistika ta' kull wieħed u waħda minnha. U allura inħoss li tassewja ċelebrazzjoni, Ministru, illum fejn qegħdin naraw dawn l-statements kollha ħerġin biex flimkien nagħmlu l-ġid. Imma huwa statement ukoll ta' sinerġija sħiħa. Il-Green Pack bħala kooperattiva, il-Ministeru għall-Ambjent, il-Malta Community Trust Fund Foundation, l-iskejjel, l-istudenti, l-allima, il-professjonisti kollha u oħrajn li jaħdmu fl-iskejjel rispettivi, flimkien ukoll mal-leaders fl-industrija. U meta allura naraw li din is-sinerġija qed tħalli dat-tip ta' riżultati ifisser hija evidenza ċara ta' kemm nistgħu nagħmlu mhux ħażin waħedna, imma kemm kapaċi mbagħad nagħmlu l-bidla effettiva
meta naħdmu flimkien bħala tim f'sinerġija. U allura nawgura jiena li għalli ġej inkomplu nsaħħu din is-sinerġija kollha flimkien l-stakeholders kollha mill-kbir saż-żgħir miż-żgħir tal-kbir, ħalli l-pajjiżna nieħdu ħsieb mod effettiv l-ambjent, ħalli permezz ta' din l-inizjattiva inkunu nistgħu nagħtu dik l-ispalla lil min għandu bżonna f'pajjiżna wkoll, u wkoll min-naħa l-oħra il-Ministru Herrera li għandu programm qawwi jiena ngħid li hemm ħafna determinazzjoni min-naħa tal-Ministru Herrera li nafu sew u li rrid nawguralu għall-inizjattivi li qed jieħu u dal-idea li smajna anke dalgħodu jkomplu jagħmlulna kuraġġ ħalli flimkien tassew nieħdu ħsieb l-ambjent tagħna, ħalli flimkien nassiguraw li kemm jista' jkun uliedna u l-ġenerazzjonijiet li ġejjin jgħixu f'ambjent li jkun san għal saħħithom kemm fiżikament kif ukoll mentalment, ħalli nassiguraw li dak il-patrimonju li huwa d-dmir tagħna li nġedduh b'mod korrett, b'mod pożittiv għal dawk kollha li ġejjin warajna nkunu tassew qegħdin naqduh. Nirringrazzjakom.